It-tieni jum tal-kampanja elettorali kien ieħor ta' taħwit u tħarbit għal Partit Nazzjonalista. Dan hekk kif 3 deputati nazzjonalisti ta' Bernard Grech iddikjaraw li irtiraw il-kandidatura tagħhom għal elezzjoni ġenerali. Dawn huma l-eks Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista u Deputat Nazzjonalista Clyde Puli, Kristi De Bono u Mario Gallia. Dawn il-koll qalu li ma jridux joħorġu għal elezzjoni ġenerali li jmiss fisem il-Partit Nazzjonalista. Fis-stqarrija l-Partit Nazzjonalista ikkonferma l-irtirar ta' 3 kandidati nazzjonalisti li għal xi żmien kienu l-koll lejali lejn Adrian Delija bit-tnejn minnhom baqgħu sal-aħħar wara l-eks kap fl-eqqel tal-ġlieda għall-post tal-kap nazzjonalista. Fi frar ta' sentejn ilu, Clyde Puli irriżenja minn Segretarju Ġenerali Nazzjonalista fl-eqqel tal-Konġuri li wittew it-triq biex tneħħa Delija u tpoġġa Bernard Grech. Kristi De Bono kienet oħra viċin l-eks-kap nazzjonalista Adrian Delija fejn taħt it-tmexxija tiegħu hija kienet President tal-Kunsill Ġenerali. Minn dan l-irwol irriżenjat fi frar ta' sentejn ilu bl-istess raġuni ta' Clyde Puli meta irriżenja minn Segretarju Ġenerali. F'kitba fuq il-medja soċjali fejn ħabbret l-irtirat, Kristi De Bono qalet li ma temminx f'miżuri nofsajran u qalet kif hija marret kontra r-rieda tal-kap Bernard Grech b'din id-deċiżjoni. Mario Gallia qal li huwa ġie mwarrab mill-partit minħabba li kien ilu żmien fil-partit. Dan l-irtirar ta' kandidati issegwi oħrajn fl-aħħar xhur fosthom Herman Schiavone, Roslyn Borġnajt, Tiffany Abbelawedge u George Muscat. Intant, fi stqarrija il-Partit Laburista innota kif huwa sinifikattiv ħafna kif dawn it-3 deputati li huma wkoll magħrufa kemm appoġġjaw lil Adrian Delija irtiraw il-kandidatura tagħhom propju fl-ewwel sigħat tal-kampanja elettorali. It-tluq tagħhom mill-partit u sinjal ieħor ta' kif il-klikka li poġġiet lil Bernard Grech kap id-dik li għada u qed tibqa' tiddetta l-aġenda fil-Partit Nazzjonalista u saħansitra qed tagħmilha diffiċli għan-nazzjonalisti stess li jaħdmu fl-istess partit. Fi stqarrija il-Partit Laburista saħaq li Bernard Grech u dawk li poġġewhem firdu partit u għalhekk appella biex il-poplu ma jħallihomx jifirdu pajjiż.